Konna u se nibqgħu impoġġu lil Għawdex fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Kliem il-Prim Ministru Laburista Robert Tabela f'reli fix-Xewkija fejn hawnhekk huwa semma kif il-Partit Laburista għandu pjan biex Għawdex jibqa' miex il-quddiem u jsir isbaħ. Quddiem folla sabiħa ta' nies il-Prim Ministru qal kif Gvern Laburista minn dejjem hemmen u investa f'Għawdex u hekk se jibqa' jagħmel jekk jingħata l-fiduċja. Qedtilhom jekk Għawdex se jiffaċċja sfidi akbar, mela allura se nagħtu għajnuna akbar. U minn dakinhar jekk daħħalna skema l Malta, għal Għawdex insistejt li tkun aktar ġeneruża. Minn dakinhar jekk kien hemm proġett f'Għawdex li kien ilu propost imma mhux inwettaq, insistejt li jsir minnu fih. Fix-Xewkija l-Prim Ministru semma l-ġid li sar f'din il-gżira, partikolarment fejn jidħol il-qasam tax-xogħol. Hawnhekk fil-fatt qal li fil-manifest Għawdex jissemma 300 darba u hemm 53 proposta diretta għall-Lawċin biss. Id-doppju ta' dawk li hemm fil-5 verżjonijiet tal-manifest tal-Partit Nazzjonalista. F'messaġġ ċar lil Lawċin, Robert Tabela qal li l-għażla s-sibt li ġej hija ċara dik ta' bejn Partit Laburista li kiseb suċċessi kbar u l-Partit Nazzjonalista li b'dak li qiegħed iwiegħed se jħodd it-tajjeb li ġa sar. Lawċin, ifmu s-saħħa tagħkom. Tħallux lil min iddajjef il-konvinzjoni tagħkom. Tafu magħna fejn qegħdin. Tafu kif se tkunu wara s-26 ta' Marzu jekk tatuna l-fiduċja. Insaqsikom, lesti titilfu dan kollu? Lesti li minn floki bħala Prim Ministru jkun hemm Bernard Grech? Lesti li jmexxu lil Għawdex ikun hemm Chris Said u Joe Ellis? Jekk tisimgħu minnhom u tibqgħu id-dar jew tħassru l-vot dak li hemm lesta likom li Għawdex jerġa' lura fil-passat fi żmien meta mexxew dan in-nies Għawdex kien l-unika parti ta' pajjiżna li marret lura wara li dħalna fl-Unjoni Ewropea. Taħt it-tmexxija tagħna ilkom 5 snin tikbru aktar ekonomikament minn Malta. F'messaġġ ċar il-Prim Ministru semma bosta proposti oħra mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista li kollha kemm huma għandhom lan li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Għawdex ġa sabiħ, imma jekk tatuna mandat ġdid nagħmluh anke isbaħ. U dan nagħmluh fil-waqt li nkomplu nkabru l-ekonomija. 300 euro aktar fi bwietkom ir-roħs tat-taxxi. 10,000 euro għal first time buyers ħalli ngħinuhom iħallsu s-self tagħhom. 15 euro fil-ġimgħa żieda għal pensjonanti kollha. Garanzija tfal bżieda fiċ-Children's Allowance, support għall-attivitajiet ekstrakurrikulari u għotja lil min ikompli jistudja. U bil-proposti tagħna għandna fil-manifest familja b'żewġ titfal se tara titjib fuq medda ta' 5 snin ta' 9,000 euro jew saħansitra aktar. U bil-proposti tagħna ħankompli nsemmi koppja pensjonanti fuq pensjoni waħda se jaraw titjib fuq medda ta' 5 snin ta' 10,000 euro jew aktar.